Il-Ministru għall-Ġustizzja, l-Ugwaljanza u l-Governanza Edward Zammit Lewis ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin il-Kumitat tal-Kabinett dwar il-Governanza se jiddeċiedi bosta miżuri li għandhom lan li jsaħħu l-governanza f'pajjiżna. Dr. Zammit Lewis għal dan fl-laqgħa li kellu mad-delegazzjoni tal-Kamra tal-Kummerċ li matul ġie ppreżentat b'dokument dwar it-tisħiħ tal-governanza u s-saltna tad-dritt. Dan il-Kumitat tal-Kabinett diġà ltaqa' it-tieni darba, ġifieri 50 tiem, ġifieri diġà kien hemm żewġ laqgħat twal illi apparti li niddiskutu però hemm miżuri li se niddeċiedu fil-jiem li ġejjin, jiem jew ġimgħat li ġejjin. Il-Ministru saħaq li l-governanza hija importanti, mhux biss bħala valura rasa iżda għax din tagħtina stabilità f'pajjiżna u għalhekk qal li din tigarantilna andament ekonomiku b'saħħtu u level playing field għal kull negozju u intrapriża f'pajjiżna. Il-Ministru Edward Zammit Lewis tkellem dwar diversi laqgħat li l-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Edward kellhom mal-mexxejja tal-istituzzjonijiet Ewropej. Huwa qal li kellu laqgħa mal-Viċi President fil-Kunsill tal-Ministri għall-Ġustizzja tal-Unjoni Ewropea sabiex ir-reputazzjoni ta' pajjiżna terġa' tissaħħaħ. Spjegajtlu il-proġetti li għandna u r-riformi li għandna u lesti illi fil-ġimgħat li ġejjin ikun hemm time frame ċar anke sodisfazzjon mhux biss tal-istituzzjonijiet Ewropej, anke sodisfazzjon ta' entitajiet responsabbli bħalkom illi nagħmlu time frame ċar tar-riformi kif u meta ukoll deħlin. Min-naħa tagħha il-Kamra tal-Kummerċ qalet li laqgħet tajjeb l-ewwel jiem tal-Prim Ministru Robert Abela, kif ukoll li ser tibqa' tkun proattiva fil-proposti tagħha għal ġid ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.